Il-restawr tal-Kunvent Sant-Twistin wasal fl-aħħar fażi tiegħu, dan sabiex b'investiment ta' 2 miljun u 300,000 euro, dan il-Kunvent fil-Belt Valletta jinbidel f'ċentru soċjali u komunitarju biex jintuża mill-komunità u mit-turisti. Fost ix-xogħlijiet li qed isiru hemm ir-restawr u l-konservazzjoni tal-erba' faċċati tal-Kunvent, it-tħaffir ta' parti mill-bitħa u l-installazzjoni tal-lift li jkun aċċessibbli għal kulħadd. Waqt żjara li għamel is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega li dan il-proġett qed jitmexxa mill-Fondazzjoni Soċjo-Kulturali Ambjentali Agustinjana l-FSKAA u qed isir b'investiment ta' madwar 1,900,000 euro mill-Fondi Ewropej għall-Iżvilupp Reġjonali. Il-proġett ta' restawr u ta' ċentru ta' interpretazzjoni hawnhekk fil-Knisja u kif ukoll fil-Kunvent ta' Sant-Twistin fil-Belt huwa parti minn proġett ta' riġenerazzjoni ta' din iż-żona fil-Belt Valletta. Id-direttur tal-Fondazzjoni Melkin Borch spjega kif il-proġett wasal fit-tielet u l-aħħar fażi tiegħu, hekk kif issa ser jitlesta x-xogħol fuq il-faċċati u x-xogħol interni ieħor bħal dak fl-imħażen, il-kunvent u l-kjostru. Il-kappellan tal-parroċċa ta' Sant-Twistin, Father Alexander Kawki, spjega kif ċertu restawr li qed isir qed jirranġa ħsara li saret fi żmien il-gwerra u li kienet ranġat biss b'mod temporanju. Grazzi għal dawn il-fondi Ewropej, aħna stajna naslu biex il-pubbliku nagħtuh ċans jesperjenza mill-bib tal-kunvent il-ġewwa. Kemm mill-aspett arkeoloġiku, kemm mill-aspett ta' storja, imma mill-aspett ta' ħajja tagħna l-patrijiet, jiġifieri li hemmhekk qed jaraw anke partijiet mill-postijiet li aħna nużaw fil-ħajja ta' kuljum.